Is-saga tal-mediċini out of stock tibqa' tiddomina s-settur tas-saħħa f'pajjiżna. Bil-gvern ta' Robert Abela jibqa' ma joffri ebda pjan għal din il-pjaga li għadha qed tolqot lill-anzjani u lill-familji. Tantu hekk illi meta Net News staqsa lis-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Melkin Pola Ġużgalja biex iwieġeb għal l-isfidi kbar li hemm f'dan is-settur u qalilna li l-lista tal-mediċini out of stock skontu hija waħda żgħira. Naħseb il-lista tal-mediċini out of stock bħalissa li hija ftit żgħira xieren fil-komunità tagħna. Iżda fl-istess nifsa Ġużgalja spiċċa ammetta li hemm mediċini li jintużaw kemm mill-anzjani kif ukoll minn nies vulnerabbli li fil-fatt huma out of stock mill-POIC. Mediċini bħal Valium dejjem ikollna supply tagħhom kif suppost għax għandna ċertu ammont ta' pazjenti li kun qegħdin jużaw fuqhom. Imma ovvjament sintendi se qed tidħol. Jekk għandna supply kif il-POIC huma out of stock? Hemm supplies li jkunu out of stock, kultant li jiġri, sinjorina, li jiġri jkun hemm anke problemi loġistiċi. Net News staqsa li deputat laburista responsabbli mill-anzjani dwar kemm qed idumu jistennew l-anzjani fosthom anke dawk li jinsabu fl-isptar Mater Dei sabiex jiġu allokati post f'dar tal-anzjani. Ġużgalja għażel illi ma jagħtix ċifri eżatti għalkemm ammetta illi hemm numru ta' anzjani jistennew. Dawk li qegħdin l-isptar jistennew għal long term care. Kemm qed jistennew imma? L-isptarijiet tagħna hemm pazjenti li nista' ngħidlek li jkunu qegħdin jistennew long term care ma nistax ngħidlek li le. Intant Ġużgalja għażel illi jinħeba wara l-Prim Ministru meta mistoqsi jekk hu bħala deputat laburista u se jaċċetta l Rozjen Kutajar lura fil-Partit Laburista. Hekk kif stqar illi se jkun qed jimxi ma' dak illi jgħid Robert Abela u baqa' jaħrab milli jagħtina risposta diretta. Sa taċċetta iva jew le. Il-Prim Ministru kien ċar ħafna fuqha. Ma inti personalment iva jew le. Rozjen Kutajar għandi relazzjoni tajba ħafna. Ġifieri sa tkun qed taċċetta lura. Naħseb li l-Prim Ministru kien ċar fuqha u jien ovvjament sintendi ħankun qiegħed għaddej. Ħadd taċċetta lura ġifieri. Mal-linja tal-partit. Xejn Riolo għal Net News.